Ftit tal-jiem ilu l-qorti għamlitha ċara. Il-Maġistrat Nadine Lija qatt ma kellha tibqa' tisma' l-każ tal-Bank Pilatus. Iżda meta din il-ġimgħa kien intervistat f'programm fuq il-PBS, il-Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard baqa' sal-aħħar mument joħroġ għonqu għall-Maġistrat Lija. Dan minkejja li Nadine Lija kienet irrifjutat li tirikuża ruħha tliet darbiet. Meta ġie mistoqsi minn Net News jekk jaqbilx li Lija kellha tibqa' tisma' l-każ tal-Bank Pilatus, il-Ministru weġibna b'dan il-mod. Rigward tal-Maġistrat Nadine Lija din kellha iżomm posta fil-każ tal-Bank Pilatus? Naħseb dawn id-deċiżjonijiet jittieħdu mill-qrati tagħna, hemm proċessi fil-qrati tagħna, hemm proċessi pendenti, hemm appelli f'dan ir-rigward, ejja nħallu l-qrati tagħna fis-serenità kollha jieħdu d-deċiżjonijiet neċessarji. Bħala Ministru tal-Ġustizzja? Bħala Ministru tal-Ġustizzja qed nuri bisħieħ illi saru l-appelli mill-Istat ejja nħallu sal-qorti tieħu d-deċiżjoni tagħha b'mod seren fuq il-kwistjoni. Mistoqsi wkoll dwar il-kritika ma taqta' xejn lejn l-azzjonijiet jew nuqqas tazzjonijiet min-naħa tal-Avukat Ġenerali hawn ukoll il-Ministru baqa' jipproteġi lil Victoria Buttigieg. Din il-kritika lejn l-Avukat Ġenerali mill-qrati mhix inkwetanti għalik? Naħseb titlaq mill-fatt li dan il-tip ta' prosekuzzjoni mhux neċessarjament kollha kemm huma kienu qed jitmexxew mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. U ma jistax jonqos li bħala Ministru tal-Ġustizzja jiġi avviċinat b'domandi dwar każ wara li ieħor fil-qrati Maltin li spiċċaw waqgħu għas-sempliċi raġuni li ttieħdu xi żbalji mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Ma tinkwetax li forsi qed isiru jew b'mod ta' traskuraġni jew nkella forsi nuqqas ta' esperjenza jew nkella forsi mhumiex motivati biżżejjed dawn in-nies biex ikomplu jmexxu mingħajr ma jagħmlu l-iżbalji, ma tinkwetax di? Jiena il-kwistjoni mhux tinkwetani ewle, jiena nibqa' iffokat fuq il-rwol tiegħi x'inhu li nassigura li l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali jkollu il-riżorsi neċessarji jkompli jissaħħaħ. Kristin Mamo għal Net News.